Waqt il-ftuħ tas-76 edizzjoni tal-Assembleja Dinjija tas-Saħħa, id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearne ġie maħtur bħala l-President tal-Assembleja. Dan sar permezz ta' vot unanimu favur Chris Fearne mir-rappreżentanti tal-194 membru stat tal-Għaqda Dinjija tas-Saħħa wara li kien innominat għal din il-kariga ta' Reġjun Ewropew. Chris Fearne huwa l-ewwel Malti li qed jokkupa din il-kariga prestiġjuża u l-ewwel dmir uffiċjali tiegħu huwa tmexxija ta' din l-Assembleja annwali li meqjusa bħala avveniment ewlieni għat-tmexxija tal-Għaqda Dinjija tas-Saħħa fejn il-membri stati jiddeterminaw il-prijoritajiet u l-politika tal-organizzazzjoni għas-sena li ġejja. Fl-ewwel kummenti wara l-ħatra uffiċjali tiegħu Chris Fearne saħaq li din is-sena hija importanti għall-Għaqda Dinjija tas-Saħħa kif timmarka l-75 sena mit-twaqqif tagħha. Il-WHO din is-sena tagħlaq 75 sena. U aktar ma' sitwazzjonijiet politiċi, ekonomiċi, soċjali u ambjentali bħalma hija t-tibdil fil-klima ma jaggravaw aktar qegħdin jaffettwaw is-servizzi tas-saħħa u s-saħħa tal-popli fid-dinja. U għalhekk l-Għaqda Dinjija tas-Saħħa bilfors qed tkun aktar vokali u aktar preżenti. Il-Ministru tas-Saħħa Malti sostna li matul it-terminu tiegħu bħala President tal-Assembleja Dinjija tas-Saħħa huwa se jiffoka fuq il-ħtieġa tal-aċċessibilità tal-mediċini. Matul din is-sena ta' ħatra tiegħi bħala President tal-Assembleja Dinjija tas-Saħħa ħanafas ħafna fuq il-ħtieġa li l-mediċini ġodda, mediċini innovattivi ikunu available, ikunu aċċessibbli għal popli kollha tad-dinja fl-istess ħin. Qed naraw pajjiżi żgħar, pajjiżi li mhumiex b'saħħithom ekonomikament qed ikunu fi żvantaġġ meta jiġi qed ta' mediċini ġodda. U dan għaż vantaġġ tal-popli u tal-ċittadini tagħhom. Għalhekk matul din is-sena ta' Presidenza tal-Assembleja Dinjija tas-Saħħa Malta tkun qiegħda fuq quddiem u nkunu qegħdin nagħmlu impatt fuq is-saħħa tal-popli kollha madwar id-dinja. Huwa se jservi fil-kariga ta' President tal-Assembleja Dinjija tas-Saħħa għal terminu ta' sena waqt li jkompli bil-ħidma tiegħu bħala Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa f'Malta. Fil-marġini tal-Assembleja tisiru wkoll laqgħat bilaterali ma' Deputat Prim Ministru. L-ewwel laqgħat kienu mad Direttur Ġenerali tal-Għaqda Dinjija tas-Saħħa u mad Deputat Ministru tal-Kummissjoni Nazzjonali tas-Saħħa għaċ-Ċina.